L-argument tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kif ukoll tal-qdiet tal-pensjonanti li l-pensjonanti Maltin qed jaffaċċjaw żminijiet diffiċli kien ikkonfermat f'rapport tal-Unjoni Ewropea ppubblikat il-ġimgħa li għaddiet. L-istampa li toħroġ dwar l-anzjani u l-pensjonanti f'Malta taħt il-Gvern Laburista minn dak li jissejjaħ Pension Adequacy Report kemm il-pensjonijiet tal-Unjoni Ewropea huma suffiċjenti li l-pensjonanti tantu lura li fi kliem l-istess rapport in contemporary Malta one cannot survive on a pension. Jiġifieri f'Malta tal-lum wieħed ma jistax jgħix biss bil-pensjoni. Dan ir-rapport ta' kull 3 snin maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea flimkien mal-Kumitat tal-Protezzjoni Soċjali jiddeskrivi lilu nnifsu bħala eżerċizzju li jeżamina kemm id-dħul ta' bħalissa u dak fil-futur huma adegwati biżżejjed għall-anzjani fl-Unjoni Ewropea. Id-dettalji kollha tar-rapport ġew ippubblikati llum mill-ġurnal In-Nazzjon. Fejn għandha x'taqsam Malta dan ir-rapport jispeċifika li jeżistu problemi serji għal numru kbir ta' anzjani li bl-ammonti preżenti li qed jirċievu huma effettivament fir-riskju tal-faqar u li jekk il-Gvern mhux se jiċċaqlaq is-sitwazzjoni se tmur għall-agħar b'mod speċjali minħabba li l-ħajja f'Malta qed togħla b'rata maġla ħafna. Aspett ieħor li dan ir-rapport iħares leħ fit-tul u r-rata ta' anzjani fir-riskju tal-faqar u jgħid li mill-2013 il hawn dan ir-riskju naqas f'16 il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea iżda żdied fi 12 oħra fosthom f'Malta. Fil-fatt pajjiżna rreġistra l-akbar żieda f'din il-kategorija wara t-3 pajjiżi Baltiċi.